Korteo li beda fit-8 ta' filgħodu mmexxi mill-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna laħaq il-qofol tiegħu bil-Qudiesa. Waqt il-Qudiesa llum ingħatat l-aħħar tislima lil Father Eric Overend u lill-ommu. Spikkat il-pried kamħejja minn Sandro Overend li jiġi l-kuġin stess ta' Father Eric Overend. Il-messaġġ kien jinkludi l-messaġġ ta' tama, fiduċja li tant kien jemmen fih Father Eric Overend. Il-Qudiesa bdiet bl-10 bil-familjari u ħbieb ta' Dun Eric u ommu għadhom ma jistgħux jemmnu b'dak li ġara. Għalkemm il-mewt fisser firda niket u dwejjaq bħala nsara aħna tallimna nħobbu, nitolbu u nafdaw falla. B'sens ta' tama u fiduċja jirnexxielna nelbu dawn il-ġranet koroħ, jgħid Sandro Overend. Nemnu fil-klim ta' Kristu. Il-fidi ma daqshekk ma jfissirx li aħna m'aħniex impruvati, ma jfissirx li l-parroċċa ċiprietali ta' Santa Katerina mhix impruvata l-aħħar sena meta tilfet żewġ saċerdoti feta daqshekk sasura, ma jfissirx li d-dijoċesi mhix għaddejja minn prova illi qed tara dan il-momenti illi taqlu u jiniktu, iżda l-fidi hija d-dawl u dak li għandna fis-salm li ngħidina kuraġġ biex induru lejn il-mulej u ngħidulu mulej inti d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Waqt l-omelija Sandro Overend kellu kliem sota fiduċja u fidi, imma huwa stess ammetta li mhux faċli l-familja u d-djoċesi ikollhom jgħaddu mingħajr is-sem ta' Dun Eric. Ma semmejx ċerti karatteristiċi li kien bissima, dik il-paċi li kien jamana ma' min kien jiltaqgħu, dak l-interess u attenzjoni li kien jagħti speċjalment fejn hemm il-batut fejn hemm dak li qed ibagħti u għandu diffikultà, il-preżenza tiegħu f'kull mument tal-ħajja tagħna. F'dawn l-10 snin f'din il-parroċċa arċikretali wassal messaġġ ta' mħabba evanġelika. Jippredika l-paċi minnu stess kienet toħroġ il-messaġġ kien joħroġ il-messaġġ ta' mħabba u ħawwa fil-mulej. Kompla jitkellem dwar l-rwol attiv ta' Dun Eric fil-qasam taż-żgħażagħ u l-ħidma tiegħu li tant tat frott fiż-Żejtun kif ukoll f'parroċċi oħra li ħadem fihom. Sandro Overend jitkellem ukoll dwar il-karatteristiċi li għamlu l Dun Eric karattru partikolari. Jiena rrid ngħid kelma ta' kuraġġ lill-parroċċja tas-Żejtun. Għaliex? Kunu għafu li Dun Eric dak li għamel, dak li qal, ix-xogħol kollu tiegħu llum sa Ġusepp Ħaddin. Għadu għal u l-memorja tiegħu tista' tgħinna fid-deċiżjonijiet tagħna, f'dak kollu li ngħixu fil-mumenti diffiċli. Dak li hu tajjeb jibqa', dak it-tajjeb li għamel se jibqa' magħna u se jgħinna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Hija kelma ta' kuraġġ. Għaliex qed ngħid kelma ta' kuraġġ? Għax bħalma Lili Dun Eric għalmet lil Dun Eric u għalhekk rajna fis-saċerdot illi kien jqaddes kuljum l-Ewkaristija mqazza li aħna qegħdin miġburin madwar l-altar ukoll. Hekk ukoll Dun Eric bħala arċipried bħala rajta din il-parroċċa għallimna fejn aħna nistgħu nħobbu, naħfru u nżommu l-paċi. Kull fejn kienu dejjem kien iwassal dik l-imħabba u dik it-tjurija. Fis-sfond ta' dawk imweġġa oħrajn li ħadmu mill-qrib ta' Dun Eric spikka il-messaġġ ta' kuraġġ. Preżenti għall-funeral ta' Dun Eric kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Abela, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra u s-Sindku taż-Żejtun Joe Attard.